Il-rapporti ta' violenza domestika fi djar zdid baktar minn ħames darbit minn meta fil parlamenta d dwar il-violenza domestika jġifiri firi għaxar s-ninilu. Lat kini li l-vitmi sa' bix u l-qoddim u jifitxu lajnuna li jembżon. Il-numri ta' rapporti ta' violenza domestika matu li s-sena li jaddit kienu jilaħu l-1293 fil waqt li fil-2006 kienu bis 286 li rapportaw Studju ta' Marcelin Naudili, li kap ta' dipartiment tal-Istudji tal ġeneru jajt li din z-zida ta' tal-arfin li għet jitqajjem aktar mill-zida fil-violenza domestika. Il-kriminologu Savier Formoza li l-The Times of Malta, s li sabiex intersa l qoddimu t-rapporta dawni tip ta' atti sfida kbira. F'analiżi li, li sar dwar ir-rapporti li saru bejn 2010 2016, 8 u 2016 minn min kull għaxar persuni u ma' nisa. Il-numri tar rġiel li f'dawn it let snin kien ta' 1443 f'Malta u 54 f'Awdex. L-akbar numri ta' rapporti saru San Pawl il-Bahar u wara jom Birkirkara u ħal-Ormi. Għal-kem San jibqa l-aktar post fejn jisiru reati għal-violenza domestika, il-numri u akbar f'San Pawl il-Bahar. F'rapport imħejin matul is-sajf li għadda mill-Kumitat tal-Affarijiet Soċjali Bosta mist-arrew li kellhom ftit fiduċja li l-pulizija jistgħu jgħajnuhom. Oħrajn sostnew li f'ċertu każijiet xi uffiċjali ma tanċħadu bis l serjetal każ jew kienu passivi biex azzjoni kontra l-aggressur.